Iktar esponenti tal-Partit Nazzjonalista qed jeddu li jekk Adrian Delija isir kap tal-Partit Nazzjonalista huma jitilqu mill-partit. Jemmnu li Adrian Delija ma jirrappreżentax il-valuri li għandu jkollu kap ta' partit. Fost dawk li fl-aħħar sigħat iddikjaraw dan kien hemm Ray Buġejja li ftit ta' snin ilu ikkontesta għal kap tal-Partit Nazzjonalista, dan fl-elezzjoni fejn kien inħatar Simon Busuttil. Ray Buġejja uża Twitter biex iwassal messaġġ ibes ħafna. Dejjem appoġġjajt lil kap tal-Partit Nazzjonalista. Din id-darba iżda nagħmel hekk biss jekk ikun elett Chris Said, iddikjara Ray Buġejja. Żied li jekk ma jiġrix hekk jitlaq, anke jekk bidwejja. I shall simply and sadly move away, għal Ray Buġejja. Il-kumment tiegħu sab l-appoġġ ta' bosta fosthom tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li matul l-aħħar ġimgħat ħareġ għat-tabla ħabel kontra Delija. Ray Buġejja mhuwiex uniku fid-dikjarazzjonijiet tiegħu. Dan il-kumment isegwi dak tal-Avukat David Griexti li tenna li l-Partit Nazzjonalista miet. The PN is dead. Kiteb Griexti fuq Facebook ftit ta' sigħat wara li Adrian Delija spiċċa fuq quddiem fl-ewwel round tal-elezzjoni għal kap. Anki jekk il-kandidati preferuti ta' Griexti, ġifiri Said u Perici Kalascione, flimkien ġabu aktar minn Delija, il-President tal-Akademja l-Iżvilupp ta' Ambjent Demokratiku xejn ma der kuntent bil-fatt li l-Avukat Delija kiseb l-ikbar ammont ta' voti. Anki Manuel Delija, attivista tal-Partit ta' Esperjenza, għamel il-kummenti tiegħu pubbliċi fuq il-blog tiegħu. U sansitra suġġerixxa li Chris Said għandu jikkonsidra jirtira mit-tellieqa biex Adrian Delija jkun irid iġib is-66% tal-voti. Xi ħaġa li skont Delija jaf tkun aktar diffiċli milli jirbaħ lil Said. Intant Manuel Delija rimarka kif il-maġġoranza tal-kunsillieri taw każ ir-rapport tal-etika għaliex ma vvutawx lil Adrian Delija u minflok għażlu lil Chris Said u Alex Perici Kalascione.